U bħala parti minn din il-ġimgħa speċjali fejn qegħdin niċċelebraw il-lingwi kollha li aħna nżimgħu madwarna, se nagħmlu llum? ħankunu qed inħarsu ftit lejn tabelli illi normalment ikunu miktubin bil-Ingliż ma nistgħu narahom bil-Malti wkoll. ċajnek jagħmlu eżempju kienu bitnej. Ijataw fej sign jew inkella sinjal tat-toroq. U dan huwa speed kills. Jekk iġġerri tmut. Testing Center. Kieku nagħmluha ċentru fejn isiru t-testijiet. Għanna ieħoraw. Authorized personnel only, no students beyond this point. Issa li kieku kelli nagħmlu bil-Malti, anke għax ħafna mill-istudenti jkunu Maltin, mela, autorizzati biss dawk li jaħdmu hawn. U no students beyond this point issa tiġi. L-istudenti jistgħu jaslu biss sa dal-punt. Kunsill Lokali ħal-Qormi, semmek bil-Malti, u mbagħad għandna Ġnien de la Cruz, u mbagħad no dogs, no bicycles, no balls, no skateboards. Le għal klip, roti, blalen u skateboards. Pratikament le għal kollox kważi. U għawċ tiġi. Għal barra. Issa fejnu sewwa tajjeb, tabelli importanti bħal di tajjeb li jkunu bil-Malti u anke bl-Ingliż. Post il-miġema, Assembly Point. Issa di titlifni nara, mela liter, tiġi zibel, ma mbagħad żomm nadif. Għamilniha bil-Malti. Di daqra inkwetanti għaliex laqasem tipo stampa li tfemek xini. Caution road liable to flooding, do not park here. Tipparkjax hawnhekk għaliex il-karozza tista' tereqlek. Garax in use. Garax li jintuża. Il-ħanut tiegħek għandek open. Kull kollok tagħmilha bil-Malti tagħmilha. Miftuħ. X'taħseb ma nagħmluha kieku t-tabella. Ejwa ta'. Naħdmuha? Kieku tiġi xi ħaġa hekk. Dal-ħanut qiegħed għall-kiri. Tulet għall-kiri. Jekk xi ħadd jitħajjar kelmuni, nieħu xi ħaġa tas-senserija. Ieqaf. Le, stop għada. Ija ma tista' tagħmel ieqaf għax il-forma tfehmek waħedha. U toqgħod fl-iskorfina. U intem xi tabella li tik fajnek. Jew jien naf forsi xi isem ta' xi ħadd li jista' jibdlu jagħmlu bil-Malti, mhux hekk? Għajdilna, ikdbilna u isfel ħanaraw biex se toħorġu.